Inselmilkom u nilqakom għal programm ieħor Paġna minn Ktieb fejn kull ġimgħa naqralkom siltiet minn kotba differenti. Illum imiss naqralkom silta minn What Happens in Brussels Stays in Brussels ta' José Stanjo. José Stanjo twilet fl-1976. Twilet mar Saxlok, raħal li nebbaħ ħafna mill-ewwel kitbiet tiegħu. Kiteb 4 romanzi fosthom l-aktar popolari Inbit ta' kuljum u Ramon u Zerbinotti. Ilu għal dawn l-aħħar snin jgħix Brussell fejn jaħdem bħala interpretu. L-esperjenza tiegħu fil-kapitali Belġjana ispirat What Happens in Brussels Stays in Brussels u xi xogħlijiet oħra li għad iridu joħorġu. Però ngħaddu issa għal qari tas-silta. U x'taħseb allura, my friend? Reġa' qabes il-bebeto u jerġa' jdaħħal kollox lura f'postu. Jaħsib tal-kulħadd qisu għallu Gustav u jerġa' jħares bis-serqa darba lejn l-arloġġ. Mhux hekk xbin, taf xi jgħid qaddisi jien, kull qalb trid oħra. Daqsekku qabel miegħu Gustav. U għalik xi xtrajt? Xejn, wieġbu l-bebeto. Imbagħad wara 4 sekondi u b'temiża. Insomma, tangi xtrajthom daqsxejn għalija wkoll, Taf int, u bil-ħala qed insemmu t-tangi. Kif tkun trid tixtri xi tnej lil tiegħek. Għatli li għarus inti u x'sewwa qed ngħid. Iva rus, imma ma naħsibx li jogħġbu għawis lil-tiegħi. It-tangi? Għala. Mussa jinna fala, dik daqsxejn old fashioned fejn jitru daw l-affarijiet. Bis-serjetà. Ma tilbisu lek xi tanga jiġifieri. Mhux wisq għallu Gustav naqxejn skomdu b'din l-iżvolta fil-konversazzjoni. Ħażin, my friend. Xi trid tagħmel? Anżaħt bis-sima Gustav. Xej, għallu l-bebeto. Ma insomma jienet ħanajdlu wara jekk ta' meħsib. Niġi miegħek jien ta' tibża xejn. Għada u nofsinhar tajjeb kieku. Wara niġu lura minn Brux. Nirringrazzjak għallu Gustav, imma kif diġà għadlek ma naħsibx li se jkollok għalfejn toqgħod tiskomoda ruħek. Niskomoda ruħi għal daqshekk. U leġi isma' bilħaq. Inti x'se tagħmel illejla? Ġej magħna jew? Jienu dak konna se nerġgħu morru għandak tal-bieraħ. Dejjem jekk insibulu mejdax ma nafx kif ikun fil-weekend. Konna se ngħidu l-oħrajn ukoll. U xi jisimha bħalissa. Ta' sidra kbir u l-oħra li qisha Orjetta Berti. Illejla se niltaqa' ma' ħbiba tiegħi. Għallu Gustav. Ejju bil-ħaqqa, dak kif għatli. Xi waħda taħdem hawn din. Iva. Mela minn tal-oħrajn, għallu l-bebeto b'temiża. Iva, wieġeb Gustav, imma m'għandux x'jaqsam mal-fatt li taħdem hawn, tafx hawn bosta laburisti li jaħdmu Brussell ukoll. Insomma, xengerra sul bebeto, bħal donnu ntis ħafna fis-suġġett tad-diaspora Maltija fil-Belġju u s-simpatiji politiċi tagħha. Imbagħad hu jaqbad il-basktit fideh. Din ħabiba tiegħek allura? Iva. Ħabiba jew ħabiba. Tal-ewwel għallu Gustav. My friend, isma' minni għax jien ikbar minnek u raġel tad-dinja wkoll. Il-ħbiberja bejn mara u raġel ma teżistix. Anki Michael Bolton jgħidha, how can we be lovers if we can't be friends? U dik kienet silta minn What Happens in Brussels Stays in Brussels. Għanna il-Ġuże magħna hekk. Kif inti Ġuże? Mhux ħażin, grazzi. Grazzi tal-ilqajt l-istedina tagħna. Grazzi lilkom tal-istudentuni. Għandna ftit mistoqsijiet. Għalik, nibdew bl-ewwel waħda. What Happens in Brussels Stays in Brussels joffrilna folla ta' karattri. Bejn il-ħafna cameos u referenzi għal karattri reali, sansitra l-imitatur misterjus ta' Dum Victor Grek, Clinton Paul u l-kittib innifsu, u bejn karattri fittizji iżda familjari ħafna bħal Bebeto jew il-Komando. Karnival ta' karattri li żgur se jfakkar ħafna qarrejja f'Hunter S. Thompson. Forsi ma kienx koinċidenza li l-protagonista ewlieni Gustav Azzoppardi kien qed jaqra rumanz tiegħu qabel qabad l-ajruplan għal Brussell. Mistoqsija interessanti. Ma naħsibx li kienet kombinazzjoni, le, għal min ma jafx Hunter S. Thompson kien ġurnalist stroke kittib Amerikan li kien jinqeda bil-mekkanika letterarja biex jiktab il-non-fiction tiegħu, il-ġurnalizmu tiegħu prattikament. U il-ġenesi ta' What Happens in Brussels Stays in Brussels kienet xi ħaġa simili. Bħala xogħol kien beda bħala non-fiction, bażikament l-ewwel darba li tlajt Brussell jiena kienet mawra minn daw li jorganizzaw l-MPs għal-kostituenti tagħhom, jaħduhom Brussell, jaħduhom il-Parlament Ewropew, juruhom kif taħdem l-Unjoni Ewropea, eċetera, eċetera. U jien kont insertajt fuq wieħed minn dawn il-vjaġġi, mhux se ngħid divertita, ma insomma, fuq wieħed minn dawn il-vjaġġi. U
kienet esperjenza interessanti ħafna, kont iltqajt ma' nies interessanti ħafna li bil-fors kelli niktab dwarhom. U hekk kien tbielet il-ktieb, ġifieri il-xebħ ma' l-kitba ta' Hunter S. Thompson u dak it-tip ta' ġurnaliżmu biex ngħidlek ġurnaliżmu fittizju, toqgħod ħafna naħseb. Tajjeb. Bħal romanzi kollha tal-ġeneru satiriku, għazzew mill-karattri u ma xi ftit jew ridotti għal karikaturi. Bħad delegati għawċin li nqabdu fil-lift għax jippruvaw jidħlu kollha biex ma jinfirdux. Anke l-belt innifisha Brussell hija ridotta għal klixé ta' binjiet tal-Unjoni, binjiet ta' shopping, pjazzett mimlin tal-laba u klandestini biex ma nsemmux l-Hotel de Colonie bil-ġilda tat-tigra fuq ras ir-receptionist iswed. Kif twieġeb kieku l-arrej li jgħidlek li sab ir-rumanz riduttiv u ċiniku wisq fir-rigward kemm tal-ħaddiema tal-Unjoni Ewropea kif ukoll fir-rigward tal-politiċi? Kienu qaluli ħafna fil-fatt din meta ħareġ. Din naħseb torbot tajjeb mal-ewwel mistoqsija u l-ewwel tweġiba wkoll. Kif jgħidu l-Ingliżi, truth is stranger than fiction. Fil-verità però qed ngħidlek dawn l-affarijiet kollha ġraw, bażikament ovvjament għax jimżew għaliex l-iskop huwa letterarju wkoll u l-iskop huwa wkoll li f'ċertu sens joħroġ ċerta komiċità, però l-affarijiet ġraw ta' vera, ġifieri inti takkużani li jiena ivvintajt affarijiet, ħloqt karattri għal-finijiet tiegħi pereżempju hija daqsxejn strambax, pereżempju għadek kif semmejt li l-awċejn. Da bażikament fil-ktieb insomma kien hemm xi 2 jew 3 awċejn mat-tur tagħna li jeħlu ġollif għax jidħlu kollha f'daqqa li ma jmurux jintilfu. Dik pereżempju ġrat ta' vera ma vvintajtix jiena. Hemm silt oħra titratta wieħed mill-karattri l-aktar maħbubin mill-qarrejja, il-Bebeto, wieħed minn tagħna minn daw li probabbli Li sema fis-silta. Eżattament. Li fuq l-ajruplanu din ktibta wkoll jagħmel ċajta fuq Edifen Akadami, dak iż-żmien kien għadu kif laħaq President tar-Repubblika jgħid fuq l-ajruplan lil dak li jkun qiegħed bil-qeda ma' ġenbu jgħid issa Papa imisshom ilaħquh. U dik ukoll hija ħaġa li kont smajt f'dak it-tur qed tifhem. Jiena dawn il-karattri onestament min jgħidli li karikatura ħafna drabi daw il-nis li jgħidu li karikatura huma jew nies minn taslima laqat ma jkunu ltaqgħu ma' nisek pereżempju. Ġibint waqt dat-tur qatt tikteb in-noti u Eżattament. dik kienet il-bażi għall-arrum. Eżattament. Jew ikunu nies ukoll jkollhom l-aġenda tagħhom li ma jkunux jixtiequ li jammettu forsi li n-nies li taf inti tal-partit tagħhom huma dawn it-tip ta' nies. Però mill-banda l-oħra ma xtaqx lanqas ma kellix xi aġenda li nuri li l-laburist huwa hekk għax seta' faċilment kien il-nazzjonalist li kien hekk fil-fatt nisma' kummenti minn nies midħla tal-Partit Nazzjonalista li jtellgħu dawn il-gruppi wkoll li n-nies li jtellgħu invarjabbilment hekk huma wkoll. U probabbli kieku nitkellem man-nies tal-MPs Ġermaniżi jew Finlandiżi, probabbli jkollhom ħafna minn dawn it-tip ta' nies ukoll jinġieli narahom ukoll dawn il-gruppi jitlajjaw fl-inħawi tal-Parlament Ewropew u bħal dawn ikunu wkoll. Jiġifieri qed tifhem, ma naħsibx li huma daqshekk karikaturi. Ovvjament inti ikollok nies komplessi u ġiel komplessi ħafna wkoll, imma ikollok nies ukoll li huma komplessi xejn. Inti għandek l-umanità hija spektrum sħiħ li hemm kompless ħafna min fil-verità. U dawn huma tip ta' nies li jiena trabbejt magħhom, jiena kelli trobbija working class ħafna dawn it-tip ta' nies mhux biss nkun trabbejt magħhom fis-sen ta' ħbib tiegħi ma jkunu fil-familja tiegħi wkoll, ġifieri nies li nafhom sewwa. Ma xi kultant inti turi mera lis-soċjetà u s-soċjetà ma toġobix dik il-ħaġa taf inti kulħadd jistħajjel li huwa nimmaġina aħjar aktar kompless, aktar evolut milli fil-fattu. Jista' jkun. Issa, il-mistoqsija li jmiss. Waħda mill-karattri li tidher mill-ewwel faċċati hija s-saħħara li l-qarrejja kollha se jarfu immedjatament bħala il-blogger Daphne Caruana Galizia. Ir-romanz jirnexxielu jaqbad paradoss interessanti dwar il-blogger. Il-maġġoranza tal-blogs tagħha huma gossip, xnijat u lajja fuq Cuban heels, fuq miraqat ma' min, eċetera. Affarijiet ta' ftit konsegwenza fl-aħħar mill-aħħar. Iżda fl-istess ħin kienet kapaċi iddejja u anki tbeżza lil ċerti nies. Fil-bidu ta' romanz Gustav jammetti mal-editur il-Lovely li għandha ħabta d-daħku tnejn meta tibda tija żejt fuq ċerti MPs u politikanti minkejja differenza fl-orjentazzjoni politika.
Kif tifmu inti dan il-paradoss? Għalija mhux paradoss, imma dak għax kif għadni kif kont qed ngħidlek fil-mistoqsija u tweġiba preċedenti, inti għandek spektrum sħiħ tal-komplessità ta' persuna u dafni kienet waħda minn dawk. In-naħa l-oħra ta' dan l-spektrum li setet tkun ħaġa u oħra fl-istess ħin. Dafni kienet persuna li kienet tikteb stejjer tajbin, stejjer interessanti, għalkemm xi kultant b'mod selettiv ħafna, ma kienet tikteb ħafna ħmerijiet ukoll, kienet tikteb ħafna ħmerijiet biċċi tal-entertainment għad-daħq prattikament ukoll. Ġifieri għalija tista' tkun ħaġa u oħra u l-fatt li kienet tikteb dawn il-ħmerijiet xi kultant u affarijiet li laqas biss kienu jkunu veri ma jxejjen xejn mill-fatt li kienet ukoll tikteb affarijiet tajbin u ta' ċertu kalibru. Semmaj illum il-ġurnata irriduċewha bħala karikatura u dan jorbot ukoll ma dak li konna qegħdin ngħidu aktar kmieni. Saret karikatura għal mod kif qegħdin ipenġuha pjattaformi bħal CSN, per eżempju, Civil Society Network, etc. li hija unidimensjonali ħafna, li defni kienet biss ġurnalista ta' ċertu mod u jinsew ovvjament l-affarijiet l-oħrajn li kienet tikteb dwarhom, etc. Waħda mit-temi importanti li jmiss ir-romanz hija relazzjoni tal-poplu mal-Unjoni Ewropea u suq komuni. Dak l-agglomerat ta' pajjiżi spreċettati li f'bosta Maltin kien anqal l-istess biża primordjali li kienet anqal fl-antenati tagħhom is-setta. U hemmhekk kont qed nikkwota minn What Happens in Brussels Stays in Brussels. Relazzjoni li tibqa' tbiddel l-orjentazzjoni minn pan-Ewropiżmu għan nazzjonaliżmu minn toffjan ta' Malta l-ewwel qabel kollox, mingħajr qatt ma ssib punt stabbli. Xejn forsi xokkanti f'pajjiż fejn għal ġenerazzjonijiet sħaħ, soċjaliżmu kien ifisser biss Children's Allowance u plottijiet b'xejn. Taħseb li waqgħet possibbli li l-Malti jsir verament ċittadin Ewropew? Għamak tittara inti minnu l-Malti minnu l-Ewropew fil-veritax. Jeżistu Maltin li huma Ewropej li ħadnu valuri Ewropej, jeżistu Maltin li le, ma bl-istess mod jeżistu Taljani, Ġermaniżi, Ungeriżi li ħadnu valuri Ewropej. Aħna spiss pereżempju Malta, anke jien pereżempju, iffissati b'dan il-fenomenu tan-nanna venut, il-Malti ignorant li toħorġu minn Malta, waħed mit-temi tal-ktieb fil-verità ikun dan, però mhuwiex fenomenu essenzjalment jew partikolarment Malti. Inti għandek pereżempju xogħlijiet bħal La ragazza con la pistola ta' Monicelli li huwa l-istess ħaġa essenzjalment persuna li kienet iżolata fraħal ċkejken li tmur fil-belt. Għandek ukoll films bħal Strozek ta' Herzog li huwa l-istess ħaġa, għandek Strozek imur l-Amerika. Jiġifieri jiena il-Maltin uħobbu jgħidu ħafna din tal-only in Malta qishom ċerti affarijiet Malta biss jiġru, però aktar ma tagħmilha ma' nies ta' pajjiżi oħra ta' ġnus oħra, aktar tirrealizza kemm essenzjalment aħna simili. U mhux inbilli gżira, il-gżira ġib magħha ċertu sens ta' iżolament, imma dak is-sens ta' iżolament issibu wkoll f'lokalità żgħira, pereżempju fil-muntanji il-Ġermanja jew l-Italja, qed tifhem. Jiġifieri ma naħsibx li partikolarment il-Malti huwa inqas Ewropew minn pajjiżi oħrajn. Issa, hawnhekk għandna daw il-kodba. Tgħidilna xi ħaġa dwarhom? Iva, dan kienu xi kodba li ispirawni matul is-snin. L-ewwel wieħed taħt il-weraq tal-palm ta' Trevor Zara, ktieb inkallat letteralment. Tant rajtu li mimli bil-kallu ta' swaba tiegħi. Trevor Zara kien kittieb li ispirana ħafna stilistikament naħseb bħala prozatur fost l-aħjar. Laqgħet tipproduċi il-letteratura Maltija, hemm min isemmi dak, hemm min isemmi l-ieħor bħala l-aqwa prozatur, però għalija Trevor jibqa' dak li ispirani l-aktar naħseb għal mod kif iħaddem il-kelma. U dan il-ktieb partikolari wkoll kien laqatni għaliex kont nidentifika ħafna mal-karattru prinċipali meta kelli dawk l-20 sena. Waħed mill-kodba bikrin tiegħu danu. Imbagħad Fantozzi ta' Paolo Villaggio imma l-istejjer. Min għalija kienu ħarġu l-istejjer qabel ma kien ħareġ il-ktieb.
Għalija Paolo Villaggio huwa kittib l-ewwel qabel kollox, il-mod kif ħaddem il-kelma joġobni ħafna ħafna ħafna. U Fantozzi joġobni ħafna wkoll mhux biss il-komiċità, mhux biss il-mod kif taħdem il-kelma kif inhu miktub, imma wkoll dak in-nihilizmu terribbli ta' kif Paolo Villaggio jara d-dinja. Għax fil-verità wara l-komiċità, wara d-daħ, wara Fantozzi deħel ġobib, wara Fantozzi jalaq subaħ ġo lift, hemm ħafna nihilizmu li naħseb issibu wkoll fil-kodba tiegħi. Imbagħad hawnhekk hawn The Rules of Attraction ta' Bret Easton Ellis, kittieb li għal ħafna snin ukoll kien ispirani ħafna. The Rules of Attraction kien l-ewwel ktieb li kont rajt li kien miktub b'multiple narrators fejn għandek protagonisti differenti jirrakkontaw l-istorja tagħhom. Kienu mbagħad xi ħaġa li użajt jiena għal xemx wisq sabiħa. Kien ispirani b'dak il-mod imma mhux biss. Imbagħad aktar tard Post Office ta' Charles Bukowski. Dan meta kom bdejt niktab in-nies kienu jgħidu li qed nipprova nikkopjah, però ma kienx vera qatt ma kont rajtu. Fil-fatt ħriġt 3 kodba kont għadni ma qrajtux. Imbagħad meta kont rajtu kien ġobni ħafna ovvjament. Concept, stilistikament, again, kindred spirit. Bukowski huwa tip ta' kittib ekonomiku ħafna bil-kelma tiegħu, anke għandu intervista fuq YouTube pereżempju. Jispjega kif għandha tkun il-kitba mingħajr ħafna tidbir tal-lewża jgħidlek bim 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 taf inti li tmur dritt għal punt. U dik kienet ħaġa li kienet toġobni, ma nafx hekk għadix toġobni daqshekk illum il-ġurnata għax naħseb li imxejt daqsxejn minn dak iż-żmien anke bil-kitbiet il-ġodda li qed nikteb u mxejt ukoll minħabba dan il-ktieb Austerlitz ta' W.G. Sebald, kittib Ġermaniż li miet xi snin ilu. Dan huwa ktieb fuq wieħed li kien trabba Wales imma li kien ludi li kienu ħarbuh meta kien tfal qabel ma faqqet it-tieni gwerra dinjija kienu ħarbuh minn Ċekoslovakkja, minn Praga. U dawn huma l-esperjenzi tiegħu. U dan huwa l-oppost ta' Bukowski. Fil-fatt kif tista' tara laqas paragrafi m'għandu prattikament, sentenzi ma jispiċċaw qatt hemm xi sentenza għandu jkun fiha xi 3 paġni. U kont nirreżistija ħafna din it-tip ta' kitba, però mbagħad meta intfajt fl-aħħar wara ħafna snin għax kont ilha ħafna li xtrajtu, meta intfajt naqrah kien ġobni ħafna u hija tip ta' kitba bħala stil mhux tant bħala kontenut li qiegħda tispira ħafna mill-kitba tiegħi tal-lum il-ġurnata. Tajjeb, interessanti ħafna, grazzi ħafna tal-li ġejt, Ġuże. Grazzi. Aħna nirringrazzjawkom tal-li segwejtuna, narakom il-ġimgħa d-dieħla għall-programm ieħor ta' Wiċċ in Wiċċ.